Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli nfexx fin-negattività għaliex m'għandu xejn fil-ħidma tiegħu li qed tagħmlu pożittiv. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li ddeskriva dawk li sejħilhom iż-żewġ tipprasper li l-kap tal-Oppożizzjoni u d-deputati tiegħu għamlu matul l-aħħar ġimgħa. Joseph Muscat fakkar li dan il-gvern irnexxielu jnaqqas il-mediċini out of stock filwaqt li ħaddieħor lanqas biss prova jindirizza din il-problema fi żmienu. Fakkar li s-soluzzjoni tal-gvern preċedenti kienet li l-poplu jixtri l-mediċina u l-gvern jirrifondi lill-poplu biss kemm tkun swit lill-gvern ammont ferm inqas. Dan il-gvern irnexxielu jeqred din il-problema iżda l-Oppożizzjoni tinsisti li titkellem dwar korruzzjoni. Il-ġimgħa fil-Parlament tqum titkellem il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-saħħa illi qalet taf kif neħħewwa din tal-pilloli out of stock? Bil-korruzzjoni neħħewwa din tal-pilloli out of stock tal-mistħija illi qed tgħid sitwazzjoni fejn qed iggawdu eluf ta' anzjani, eluf ta' familji Maltin u għawċin. Fl-istess ġimgħa l-Partit Nazzjonalista prova jinballun politiku mill-kultura. Il-Prim Ministru stqal li permezz ta' dikjarazzjoni fil-kultura mill-korruzzjoni Simon Busuttil qed joffendi lill-professjonisti li jaħdmu bla qiegħda. Mbagħad mingħand min ġejja? Minn min? Wara li rreżenjalu Joe Cassar, li Joe Cassar kulħadd nafuh bħala Ministru tas-Saħħa kien, u ħafna nies moħħhom kien illi kien għadu tas-saħħa, mhux tas-saħħa kien tal-kultura. Wara li rreżenja Joe Cassar, tant kemm jinteressaħ il-kultura Simon Busuttil asħatar persuna oħra minn floku u jrid jiġi jgħallem lilna fuq qasam tal-kultura li aħna mhux ħandaħluh fil-qasam politiku. Il-mexxej tal-Partit Laburista qal li għalkemm l-Oppożizzjoni qed tibqa' tallega li dan il-Gvern kiser il-Kostituzzjoni bla sal ġudikanti, l-uniku partit li kiser il-Kostituzzjoni huwa l-Partit Nazzjonalista għal ksur ta' regolamenti fit-Tribunal Industrijali. Fi żmien li ġej ser ikunu jitressqu l-emendi neċessarji fil-Parlament sabiex titranġa s-sitwazzjoni f'dan il-każ. Muscat issokta jgħid li jidher biċ-ċar li l-Oppożizzjoni qed idejja għal progress li qed jirnexxielu jikseb dan il-Gvern. Tantu huwa hekk li għalkemm il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jpenġi dell-ikra fuq l-ekonomija Maltija, dan qed imiru aġenziji serji internazzjonali bħal dak ta' kreditu Fitch. Skont Fitch l-ekonomija ta' Malta kibret aktar minn kif kien imbassar u huwa b'hekk li pajjiżna qed jirnexxielu jifrex il-ġid mal-poplu.